Il-quddisa ta' nofs il-lejl li ssir fil-Palazz ta' San Anton saret popolari immens. Bdiet fl-ewwel sena tal-President George Abela u d-domanda għalija kibret minn sena għal sena. Fil-fatt din is-sena se jattendu għalija udjenza tal-fuq minn 900 ruħ. Nistgħu ngħidu li dis-sena minn Mejju Ġunju nies bdew iċemplu biex jattendu għal din il-qudies u propju f'Settembru aħna bdejna ngħidu lil kull min ċempel isma' biljetti ma baqax u jiddispjaċina ma tistgħux tattendu għalhekk. Aħna nieħdu l-inizjattiva li din il-qudiesa wkoll tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha televiżivi biex dak li jkun li veru xtaq ikun parti minn dina ċelebrazzjoni jkun jista' jsegwiha minn daru. Din il-qudiesa se tkun animata bil-kant mit-tfal tal-Kor Sant'Anna ta' Witilajn u se titmexxa mid-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef flimkien ma' Reverendu tal-Kappella tal-Palazz ta' San Anton Father George Manjon. Il-qudiesa tibda b'purċissjoni b'tarbija ta' twelid li titpoġġa fil-maxtura li tinsab fuq l-artal. Waqt il-qudies se ssir ukoll il-pritka tradizzjonali tal-miliet minn 4 titfal. Il-pritka tal-miliet hija drawa li bdiet fl-1883 fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalluqa. L-ewwel tifel li jagħmel din il-pritka kien George Sapiano li aktar tard kien ġie ordnat saċerdot f'din l-istess parroċċa. Sa dan it-tant fil-għaxija nhar lejlet il-miliet toħroġ ukoll il-purċissjoni bil-bambin madwar bosta bliet urħula f'Malta u Għawdex. Din l-użanza bdija l-qaddis Malti San George Preka mas-soċi tal-mużew fis-sena 2020 mat-toroq tal-Ħamrun. Minn dak iż-żmien l-hawn baqgħet issir ta' kull sena fejn il-bambin jinġar mit-tfal madwar it-toroq tal-bliet u l-irħula waqt li jitkantaw għanijiet tradizzjonali.